Radio 101 you present presenter. Right, Malta tin Biddel, Ta Herbert Ganado. Ia yeah, Manuel Kauki. kont eċitat wis biex norqot. Matul il-lejl kollu ma' milċ xlifnit għallep u nħares l-arloċ. Ma' li saru l-ħamsa nofs bis bis sodda il-bist u tlajt nġri lejn il-gverta. Ken beda l ewwel biex biex. Nċit ma' wicċi diklari iktar mill-li friska ta' kmini, kollar xiex u riħa ħelwa ta' bahar. Għatt il Għassajt il jinfetħu u d-dem Fiss-sema, kienu għadhom il-leqqu jtebtbu l-istilel. Iżda ma damx ma jżerna. U għoddim dak l-innu sublimi ta' natura li l-allam birek ħalaqa, la li ju, il-sebħ ta' kol filodu, b'għajt bħal skantat, blak l-in, bidmuħ fajnija. Il-sebħ ta' dakinar ħassajtu bħala l-izbaħ ta' ħajti. Nisħaj li maħunġ bnidem għalil kemmu għalil Li għoddim il-sebħ ta' fil-ħodu maħoċ għal-botin fetaħ għal-ġmil tal-ħajja. Għal-ġkul sebħ u bħal-risurrezzjoni kontadni maraddejċi s-salib. Raddejtu għat il missirna u b'għatem muħati u jgħaf sieket. Is-nim s nħares lejn il bahar li kien jinfetaħ u jifesh fesh għoddim il-prowa, miex jadajjem lejn Malta. Kultant, meta bada jisbaħ bdejt infittex bajnija fil-bord biex nara maħix maħiex Xħuħut minn sħabi kienu talaw bħali, kanna l-koll bħal appuntament wieħed ma l-istess namrata. Konna l-koll edin nistennewa. F'daqqa wahda, donu għallardi dabdi donna tider u ma titerx jisa bħal blata. Emmi, dik malta, emmi, għal gulja l-mufarruġa li kellu fuq sidru l-medalji, li li ma taħrab jina fuq il-bahar fuq il-bastimenti ta' nejvi emmi. Ħarisna l-kol miegħu lejn il-biċċa baħar fejn seba' u kien qiegħed jurina. U xħin il-maħta ċara blata bajda t titbennen fil-baħar telat li bħal oqla fi Grizmi. Dak il-ħin insejna l kol li kienet Malta li eżiljatna. Dik kienet Malta li twilidna fija, li trabbejna fija, li ħabbejna fija. Dik kienet l-art tamartna, Dik ta' missrijietna, ta' martna, ta' ulietna. Dik kienet id-dar ta' għana li għeda t biex tifraħ bina. Nżilt nġri lejn il-kabini biex nati l-ahbar l-dawk li kienu għadu maqamux. Tfacċat Malta, dejt najt vuċi għolja, tfacċat Malta. U kolħat beda ħireġ mil-kabini, min kien li bes, min bil-pijama, min bil-ġobba da kamera, daw li kienu libsin tal qual fuq il-kverta, l oħrajn daħlu jilbsu, u rġajt lajd nġri u kol. Min jaf, għallu l-omx li ġejjin. Forsi ma għallu l-omx, għax il-gwerra kiena ad ma u l-movimenti tal-vapuri u ma segreti. U badna l-kol niddiskutu fuq dan il-punt. Xin jitħol il-vapuri għajdu l om għal wieħed. Imman bat ma jilħonix nizlin, għallu l-oħrajn, minn jaf għalda tġiġ wahda jew tġiġ bitfall. U bdejt namel il-kalkolu kebbil sena kellom Tonio Vanni. Dak l-ħin insejtu u t-fiskilt. Kol matmur Malta bdit t-ċara bħal timfirex mal-bahar u t-der kolla U bdit bħal tersaq lejna. Major Paradise kintela ħaresu u koll selmenna bid-daħqa. Iktar ma bdejna nersu lejn Malta u bdiet tidre l-belt u taslima, iktar kelli bħal konfuzjoni f'moħħi. Bdew jiġuni li litri ta' għalda, il-frażijiet li kienu laqtuni bdew jitfaċċaw u Donna kienet ħolma, ħolma kerali spiċċat tajjeb. Għasegħi ferħan li kod nistanajt l-marti li f'dawk is-sin diffiċli ma konċ missejt sejt im arab sabaj mara oħra. Minerit, blajnuna talla jista jirbaħ kull tentazzjoni. Iprovajtu jina stess. U dak il-ħin li kienu għaddew spiċċaw fimt kem kienu tentazzjonijiet perikolużi. Bizzejet il ftit biex simpatija li kif konna ma' flimkien mad ma' tistax ma' tħossix, għal-rasek u tkaxkrek maħħa l-lalda għal grazza tal-la ma kellix naħbila. Kienet stennitni għal b-sagrifiċi kbar għal ħames snin sħax u ma kellix għal fejn naħra bil-ħarsa taħħa. Anzi, il-ħarsa taħħa kont t-rida t-tħulġofija taqra li moħi t-fittesġu qalbi biex tista tara li ħatt maħad l-aposta. Għal tlet snin sħax l ma kellix ħlif il-ritratti taħħa kelli mara tal-karti. Issa kon se sa fl li l-marti ta' u l-laħam. Minja fal għallu l-omx, dan kien li beda jittorturan na moħna xħin ners u lejn il-port. Min falda fejn edha tal-ħin, edha t-libbes it-fall, edha knisja, ġeja ferħana lejn il-belt, edha t fil-ħwienet għaxa ma taf bċejn, edha tistenna. dwana t-istenna, Min jafda għizzewċ li rimeċ u meċ maħħa. Murara tonju kem mistoqsijiet kien qed l Lil-vanni ħallejtu ta' erba snin u ma' konċ nistanġibu u ta' seba jitkellemu jirraġuna. Issa kien xolli li nibda fl-istudji. Min jaf għallu l-omx. Min jaf konserna sala l-arreda dar ta' rabat un gawdi dik xena kommovendi ta' entuzjazmu. Jew kont serna Romem hemm jistennewni fid-dwana jaraw il-vapur dieħel. X'inhu l-aħjar? Għalda fl l li kienet għalt li l tfal kienu ser jibdew jordu ma' nanna u ma' iris. Vanni kif kitibit li għalda kien beda jibki kemm jifla għax marriċ jitlaq l-lommu. Kamnitna kienet ser tkun dik il-kamra tal-ġemp zaħira u um mxatra. Xridna aktar. U għalt li li kienet ċtrat sodda tal-wihet u nofs flok s-sodda tal-wihet li kella. U bdejt nitħa fija. Allura jena kont sen kun dak il-nofs. Kien siru kunem problema li ħsibt fuq u ħafna fuq il-vapur. Kienem problema psikologiku u problema ta' tattika. Min kif ners u leħ u nersu l kienet ser tiddependi il-felicita ta' na kolla bejni u bejn għalda kienem isu sentejn ta' eta. U konna trabbejna fl-imkien, għalda ma kella għatta lebda soġġezzjoni minni. Konna bħal zewċ xbib antiki. F'disa snin zwiċ jina l ewwel imrat għal-bosta bid-deni romantiku u kella kmesċi d-dari. Imbat wara senaw nofs li feqt internawni u għalajt id-dar għal-ħames snin sħax. F'dawk il-ħames snin fl-arż fl min tal-gwerra sabet ruħa i tmexx il-familja trabbi tfal tiddeċidi. Jiena kont dejjem f'moħħa imma ma konċem. Ma konċ nista' niddiskuti magħha u najna kienu nqalbu l-pożizzjonijiet. Flok niddeċidi jiena blajnuna tagħha kienet tiddeċidi i waheda, u f'xi każi kienet tinformani xi ddeċidiet. Ta' bil-fors li psikoloġikament kienet żviluppat fiha ċerta indipendenza ta' bel fors għalek r-noqot kif posti ta' missir u kap ta' dar fi program ta' ħajja li kien sar minn ajri. Kot r kif ser jirnexxi li nieħu posti b'mod naturali, kif kon ser nirbaħ posti ta' missir matfall li kienu draw iħarsu f'kollox u għal-kollox lejn l-ewel u imbat lejn innanna u t li kienu fl-istess dar. Jena kont rridju marriċ jisni il-barrani. Għat li għalda da dejjem, is-semmini bħala l-papa, imma kon dak il-nofs ta' sodda tal-wihadu nofs. Kotalek rrid noqat attent me għajn nifsi li la naċċetta li nkun dak il-nofs u lanqas li reazzjoni naturali nipretendi li nkun il-kap u l-kuda tal-dar. Għall-ewel fl-entużjazmu tal-ewel ġranet dawn il-problemi żgħar u kbar fl-istess ħin ma jimbtux jew ma emma imma bat jitfacċaw f'daqqa. Kenna diffikulta oħra x'nirbħu. Dawk il-ħames snin, fiċ-ċirkustanzi drammatiċi u sentimentali ta' dawk il-ħames konna idealizzajna l xulxin. Il-ferda u l-battalji l-irbaħna kienu ħolqu fina bħal sens ta' ammirazzjoni kbira l xulxin konna nsejna d defetti ta' għana. imma d-difetti ta' kolħat edimija. Lesti dajjem biex jabżu fuqu. Dik l-idealizzazzjoni esagerata jekk ma konnix nħottu aħna stess bin rajna, ftit ftit blajnuna ta' sens realistiku tal-ħajja ta', ta kol-jum kienet tista tfarrakna f'daqqa mal l-ewel krizi b'deluzjoni kbira u perikoluza. Ħafna żwiġijiet tkissru jew tmermru minn mħabba fekk. Bdejt naħseb ukoll iktar ma' Malta bdiet tersa fuq ix-xogħol. Kont irrid nerġa' nibda mill-bidu insib l-ewwel klient u kelli mara u żew subin. Dawn il-ħsibijiet li bdejt nirraġuna magħhom li kien ilhom f'moħħi matul il-vjaġġ kollu aktar tfaċċaw li ċari xi wasanna biex nitlu fil-port. Kif kollox għadda u spiċċa b'wiċċ il-ġid għal jelmo li kien iħobb jirraġuna fuq l ħajja Kif ġejna lkoll lura qawwin u il-veru Alla ħabna. Qudiem dawk l-erba' kelmiet ta' ottimizmu ta' ottimizmu bażat fuq il-verità marru minn mimmoħi l-ħsibijiet kollha. U bħal intlaqt biex ngawdi atra qatra id fil-port. Il-port il-kbir dejjem sabiħ tu diħel da dakinhar Kommos kif kont rajtu wizba. Rajtu dunnu ujkellimni, ma rajtu iċken. Għanija kienu draw l-ispazji immensi tal-Afrika u d dimum U port li tħanna fieħ li Suet, Mombasa, Port Sight, Taranto, kod niftakar fil-port il-kbir. U l-fantasija, b'sens nostalgico-nazjonalista, kienet tamlu li jigbar. Bdejna ħarsu U deħlin, għallin naraw xkin baqa minn Malta. baqa wisq u wisq iktar mill-instennejna. Il-belt, il-barraki, il-knejjes, il furjana il d-djar, kienu għadu Kienu jidru l-feriti, kien jidru l-vojt lawnu lem. -ma uuma, l Imma huma fil-fizjonomija taħħom kienu għadu memm. Xukut mill-internati, dawk bil-lisla, minn Bormla, minn Birgu, minn Kalkara, kienu fuq unnaħal-ħur tal-vapur. Xrovina jem flisla għal Daniel Ġerman kienet l-izbaħ belt. Imma lix xdejem tiftaħru għallu xaħat. Jina kien moħni fi dwana. U xen indunajna li dwana kienet mimlija nis il-kol bdejna inħarsu leja. U mill mil-fizzjali ta' bort, meta rani bħal nisċabbatu in berra għajneja biex nara, silifni għal ftit it-trombatijaw għalda u tfal kienu. U bdejt nxajer kem nifla bidejja bil-moktu bil-lobja kienu em, kienu għalulom li ġejjien. Am eċetament enormi għabbor za kem il-vapur tefalankra. Il-Komissjoni tal pulizija Aksisa, b'dawk il-pożi ta' għawċi ta' Anglis bil-battle dress u bil-pipa fħalqu, xkinnurana l-kol friski li bsin il-kol tajjeb għalinna bil jider kontu aħjar minna. Imiskom ġejtu maħna, għatlu jien, maħalli xejn. Aħna konna bilna l-koll li kena nilbsu l-aħjar il-bis Kien Kena min li ma kennix natu għom xifmu għara dak li għaddejna minnu li kena ċiċalata. Imma rebħet l idea li, li jiena sostnejt kem flaħt li ma kennix natu għom għost jarawna ġejjin l-ura bħal mizerabli. Kien iktar jaqbel jak xi ħadd kien jarana msawta li jiv f'demmu jarana kuntenti fuqruħna u libsin tajjeb. Wieħed minna biss ma kellu ommu sidjura. Kien il-qaqala għal ħnina biex tiftaħ id miegħu. Nizel bleħja ta' tlettijim, blar libsa li kellu kollum qanfet. Kien isu it-tenur tal-karmen fl ħarat Knil-i' un xef minnu u dik il-leħja komplet n-i' Mal-inżilt vidwana għal-daġit t lejja u tannaqna u bisna l-xuxin kif raġlu mara li jenħabbu, jitan' u u jidbewsu wara firda ta' tlet-snin bidaw kidbatijiet kolla. Tonjo u Vanni, sew subin sobien ta' sew helwin, kienu ftit u kellum buket jurikol u kienet ta' l- Malta. Biex jattu għom l-lejdi merċi u l Marru u tawil fiuri fjuri u ġew jidġu biex nifraħ bijom. Kont ħallejtom tfal zaru sibt żewġ subin imfarfra u fuq L-om ta' tenur tal-ħarat tal-Karmen ma' l-irat l-bina f'dak l-istat għajtet għajta u zvenit jew kienet ser zveni fidejn u l-jed għal Il-pjan nesċilu dejt nitħak kem flahu baqaw iħarsu lejja, Walter u Albert. it tifel il-gbir ta' u Robi sarru jafu ġejjin u saburuħom fejn itwana. Għalda kienet flahjar taħħa pala mara. Nenu taħid li kienet zebaċ ufteja. Għabel il-gwerra ma kienet ċtuż l-lipstik. Għafna kienu għadu ma jużawx. U matul il-gwerra meta ma konċ maħħa ma użadu għatt. Meta ratni inħaras lejn xufteja għal li, li noġbok, issa li għamil ta' artisti man namel abjat mar edekx tara nikera. fil-kar li ġiet bija għalda, għassajtni għall ewwel darba bniedem liberu sejjer lejn dari mal familja Itfall li għat li kienu xiftit jiftakruni kont għal jum bniedem ġdijt, Kellem kurzi ta' kbira fuqom jisimaw li l-papa jitkellem. Għattilom xizew ċċajdiet. Xin il-kar tela tal-furjana tal rajt id-dar ta' Missieri fejn il-lum noqtjena imġarfa. imġarfa. Kodnaf li kienet tintlaqter b'direct hit ma' b'dana kollu impressionatni. Taħt il-loġoġ b'dejt nħarres la' unu lem biex naqbaċ kien waqaw xkien baqa' Għalda ħadfitni, ħatfitni, Herbert, issa kellem li Il-bini għaraħ boħra bohra minn zmin U kellar raġuni. Imma ma jiena li għaddeċ kuniti u zoziti l-furjana ma natiċ ħarsa u bħal insaqsija kif kienet xossa. Imma kienet immankata li ġib l ħniena U dak li kien baħan kien maħmuċ, maħruq, Injam bla zeba dunnu kollox bla sura. Għassajt bħal għafsa ta' qalb. Bosanna malaj ħallija fejn il-papa u l-mama informati fil-ħodu kmini minn kienu jistennewni. Il-papa ikkommu varuħu. Il-mama li kella pinsel ta' seba vida, għax bħassol tu taħħa kienet tirtokka xie għan itni u għalftit maċabsit liġ wicċi zeba Pawla li kienet simnet u saret ċaqlim ġiet ġit busni u t-xotta it-tubuħ bil-fardal. Issa kontenta, issa nistammut, Kon dejjem li jamlu lek xaħġa da' nis kattivi. Min jaf nies nis għalula li għamilt u xkienu għalula li ser jamlulna. Kenem karmelina bizzewġ t-bniet Marija Wanna, zewġ t-tfal Helwin, Anna kiena tata tarbija. Morna lejn il-rabat. l jida laqatni bħalbina. Tiet tibki u titħa u semmi l-tonju u l-vanni u l-ġustitja tal-bambin u l-ġustitja tal-bnedmin u tassigurani li l-tfal għat ma naqasom xejn u li jalda kienet ħobni kważi iżejjet. U li kiku Robert kienem kien juħu ferħa kbira. Iris kienet kollat moħ. Tonjo vanni rridu jurundu bil-fors il-kamratijaj li kienet taħħum u rawni sodda tal wiħa il-games taħħum u l pitazzi taħħum. Fid-dar mannanna mazzija jiris li maħħum trabbe u kienmu ħadu l-konfidenza u ħallew l sienom It-fal kienu morru l iskola ta' s-sorijiet ta' San Giuseppe. Sorijiet ma' knux rridu flus. Għalda kienet kidbitli u dikil ġenerozita taħħum kienet missit li qalbi u qatt sejta. nsejta. kien jistennina fil-gallarija. Xin rana, għaraġ l-arloċ nistħajel biex ikun jista jirrakon ta' xin wasalna. Wara li ferraħ bija bidmuħ fajneħ għalli, issa u tend kif titkellem. Wasaltu l-kol għawijin u sħax u baqqa fwitxom. Xin tħaltu, xin kien. Il-vapur jew biċċa tal-gwerra veru li kum l-Italja? Għajd l-verità, kif kontu trattati? Aħjar billi trattaw kum għam? Aħxke li kustjoni fuq issa bil-kwit u rrakkontali kollox. Kem il-ballerina konvertet? U beda jitħa kem jiflaħu ħarres lejn għalda. Xelwa wis u tħobbok wis. Imma mandiġ mid-dinja bizzejet, kalla bżont murtis maftit fis sekonda Hilda, Emma u Wanna li hobbu l-frattarja da kinar għamlu irvel iktar mis-soltu. Saf laħar għalda ħaditni d-dar u għal-etni f-kamrita warra li rani kolħat u għalli issa għedin wahedna. Ftakart fiċċkuniti fl-ewel gwerra, ma ta' kinn jasal baħri. Malti wara safar twil u martu wara li kunu rawh il-ġirin kolla u tabtfulu l-koll fuq daru kienet tala il-bib ta' barra biex tgawdih kollu i u i għal Al-ġimas mijiet ta' nis ta' kull ġenru ġew jarawni, Ġewni nis wis iktar me meta ħadd il-lawrija, assisin, avukati, ħbib, koġini, nis ta' xogħol, ħafna furjanizi, ħafna tal-azzjoni kattolika, ħbib tal-familja u nazzjonalisti ċuħud minnu ma konċ narafum, ħafna nis kienu walbu uħrajn xieħu, uħrajn kontin sejt fejn kont nafum, ħafna li ħallejtu nfal kienu saru ġuvinturu u xebbiet, fost uħrajn ġit fajla l ġmiel taħħa b'kappell enormi, mimlija ħajja twila u eleganti, b'tit tifraħ u ta' -ja naqni. Min ta' rafa, għalt li għalda, Marija ta' zizu, kont rajta l-axħar da' sitt snin jew seba' snin qabel kienet tifla mbaċċa ta' xi 11 jew 12 sena. Kienet saret fajla li toltok u tistaqsi minni. Missira kien notar friend Orandon randon kuġin ta' alda. Sħabi kollha kellhom laqa kbira. Il-nazzjonalisti kienu reġgħu ħarġu minn oċortum. Lil min kien propona li il pajjiż jibbojkotjana il -um u jena ma tantx taw kas tiegħu. Illum mejjed u jiena ma I jajtux għax tlabt u bixsibni baliħ. Il-tajna il darba wara l-gwerra u insajna li moddi. Għad gost li fost loħrajn tal-għajarani nerikmitzi mal-mara, nir ta' kulma għamilt L-uniku diżappunt ta' uli il-leħen s propju il-leħen s Kull ma qal meta ġejna lura kien li ġejna lura. Maria Denaro li kienet tant t tajjeb meta mort l-isptar ħabiba kbira tal-familja, ġittarana tarana t kem tiflaħ. Imferfxa kif kienet i juġeja għanna rat fuq s li kienet għada vidlam, raġel fil-folla li ħasbitu jiena. Bdit tan u kem tiflaħ. Għaf li s-sidjura sej rasbal, għallina minnek nafek tarbija. U xfin id-donat kif għaltinna moxija bid tal-ettiġi kem kienet nidma tant ħelwa u naturali. Nerik Mitzi kien kontenta xkellu laqbira kbira minn mijiet ta' nis li wasluħ sad-dar u ġeluħ joħroġ jiselmilom mill-gallerija. U l-avokat Gianni Felice għamlu diskors mill-lisbaħ. Fitri, għalġran esħax in-nis baqat tifraħ biħ. Estatun plebisċito, issa emżon naħtmu. Tajturraġuna l-ottibizmu tijaw. Jena konstennejt li n-nis kienet tibza tibzat il qana u t bina. Xin staqsini, koza diċe l-popolo? Il Sebbejtlu il-forjana. Ritnik eħtijt. Tiftakar, atlu, da żewċ nisa, hut bertu ċesareo, ida u waspazja? x'ġaralum? Mitu bxie bomba? Le. Imma Spazja bidlet sema u għamlitu besi. Nerik ta' daqqa fuq moħħu. Imba tintabaħ li rrit nittantaħ u bada jitħa id daħqa tijaw ta' tifal kbir. Kienu tbidlu tanta farid f'pajjiżna barra isem Aspazja. U għonek, zis-semmeja jkonna niqfu mir-rakkontana l-lum. Nifakarkom li qed semmaw Rajt Malta Timbidel ta' Herbert Ganado. Radio 101 nadu kif waslilkom dan il-program bil permes ġentili tal-familja Ganado. Publikazzjoni Klab Kotba Maltin recording engineer John Bruno Ari Manuel Cauki